naqraw flimkien. Ela u l-frott. Kitba ta' Xiri Żammit, illustrazzjonijiet ta' Noemi Gino Landri. Ela kienet ila ġurnata barra u kella ħafna ġuħ. Malli Ela daħlet fil-ċina, rat banana, ftit frawli, kiwi u laringġa. Ela tħobbu ħafna l-frott. L-ewwel qaxret il-banana u kieletha kollha. Njam-njam! Imbagħad Ela qasmet il-kiwi min-nofs. Ħarġet il-kuċċarina mill-kexxun u kieletha kollha. Njam-njam! Wara kien imiss il-laringġa. Din qasmitha kif kienet għalmitha l-mama. U kieletha kollha. Njam-njam! Fl-aħħar kien għad baqa' l-frawli. Ela ħaslethom fis-sink u kellithom kollu. Jam-jam! Il-mama niżlet minn fuq il-bejt u bdiet tfittex il-frott. Il-mama fitxet taħt il-mejda, fuq is-sink u fuq il-friġġ. Se anka fiż-żibel marret fittex. Kont se nagħmel torta tal-frott. Tgħidla qalbi xi ħadd kien lill-frott kollu. Il-aħwa ma tgħid min? Qaltela Ela b'żaqqa mimlija tilaq xuftea. Grazzi tal-li kontu magħna. Naqraw flimkien.